Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista irċiviet dikjarazzjoni ta' interess għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista minant id-deputat Adrian Delija. Dikjarazzjoni li jiddaħlet ant il-Kummissjoni is-sibt filgħodu għal-ħabta tal-10:30. Il-Kummissjoni fi stqarrija fakret li skont kif jistipula l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista is-sejħa għall-espressjonijiet ta' interess għal din il-kariga tibqa' miftuħa għal 7 ijiem sa nhar il-Ħadd fis-satejn ta' wara nofsinhar. Dan skont kif imħabbar fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li nieda l-proċess uffiċjali brabta ma' din l-elezzjoni għal ħatra ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Wara li tefa l-espressjoni ta' interess f'kummenti mal-medja, id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem dwar il-karriera politika tiegħu u fakkar kif kulħadd huwa responsabbli sabiex il-Partit Nazzjonalista jissaħħaħ. Dan fil-waqt li jinsista li huwa jixtieq ikompli bil-ħidma tiegħu sabiex il-Partit Nazzjonalista ikun verament gvern alternattiv. We need to hit the ground running, irridu nkunu ippreparati minn issa illi dak kollu li hemm bżonn isir, ninaqdu flimkien biex verament nkunu nistgħu nikkonvinċu nipperswadu bl-umiltà lin nies hemm barra illi aħna ħankunu gvern alternattiv illi biddel wiċċ pajjiżna għal darb'oħra kif dejjem irnexxu li jagħmel gvern nazzjonalista fil-passat. Għal din il-kariga jistgħu jikkontestaw biss membri tal-Partit Nazzjonalista bit-tessera mħallsa skont il-provvedimenti tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. U l-Kummissjoni Elettorali Records u Data tal-Partit Nazzjonalista se tkun qed tikkomunika minnu fih b'mod pubbliku l-ismijiet ta' dawk li jkunu esprimew l-interess tagħhom. Intant wara li għaddi l-perjodu ta' espressjoni ta' interess, dawk il-kandidati li jkunu esprimew l-interess tagħhom imbagħad jgħaddu minn proċess ta' due diligence immexxi minn tim ta' esperti indipendenti imqabbad mill-Kummissjoni Kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Proċess li jrid jitwettaq fi żmien ta' mhux aktar minn 6 ġimgħat.